niproponu, qed niproponu emendi illi qatt marajna bħalhom f'dan il-pajjiż. Emendi fil-Kostituzzjoni b'konvenzjoni nazzjonali. U hawnhekk nappella lill-Partit Nazzjonalista biex ma jibqax jgħaddej b'dawn l-attakki insensati, għax din hija kwistjoni li bil-fors irid ikollna l-kunsens taż-żewġ partiti fiha. Bil-fors iridu naħdmu flimkien kif iridu naħdmu wkoll fis-sfidi nazzjonali illi għandna għal pajjiżna. Qed nipproponu mekkaniżmu indipendenti mill-partiti politiċi, mill-Kostituzzjoni stess li jiskatta indipendentement mill-partiti politiċi jekk membru tal-Parlament jonqos fid-dmirijiet tiegħu. Fuq kollox jibqa' it-test imma tal-kredibilità. Min għandu l-kredenzjali u l-kredibilità li jwettaq dawn il-proposti. U jiena ngħid illi it-test huwa wieħed sempliċi. It-test huwa wieħed sempliċi. Ħarsu fajnejn Simon Busuttil. Ħarsu fajnejn Beppe Fenech Adami. Ħarsu fajnejn Marlin Farrugia. Ħarsu fajnejn Salvu Mallija. U ħarsu fajnejna. Ħarsu fajnejna u r-risposta toħroġ waħedha. Irnexxejna f'ħafna setturi u se nibqgħu nirnexxu għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Grazzi hemmhekk lil Robert Abela. U fil-lokalità ta' Witilaj nilqgħu magħna wkoll is-Sinjura Michelle Muscat. Naqdet magħna Sinjura Michelle Muscat wara li diġà rajna u smajna messaġġi f'dawn il-ġranet li għaddew mingħand Matteo Renzi, ex-Prim Ministru tal-Italja li kien fosna l-ħadd li għadda. Smajna wkoll messaġġ mill-ex-Prim Ministru Ingliż Tony Blair, messaġġ ukoll mill-Prim Ministru tal-Iżvezja Stefan Löfven. Illum għandna messaġġ ukoll mingħand Prim Ministru ieħor u dan huwa il-Prim Ministru tal-Portugal Antonio Costa. Insegwu l-filmat. Joseph Muscat as President of the European Union is doing a great job and I commend him for his great efforts of this Maltese presidency and for his contribution for a united, stronger and more social Europe. Wara dak il-messaġġ mingħand il-Prim Ministru tal-Portugal Antonio Costa, nistieden issa messaġġ importanti ħafna. Prim Ministru maħbub tal-Maltin u għawċin, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Grazie ħafna Witilaj, grazie ħafna. Illum xtaqt nitkellem dwar ix-xogħol li għamilna fir-rigward ta' drittijiet tan-nisa fis-soċjetà tagħna. Xogħol illi ilu wisq biex jisir fejn iwritna sistema ta' gvern illi taparsi tipritka l-ugwaljanza. Li taparsi itqis in-nisa u l-irġiel fl-istess keffa. Iżda meta tneħħi ftit mill-wiċċ tinduna li konna uritna sistema fejn forsi ikun hemm liġijiet, imma fil-verità is-soċjetà tagħna
وفوق كلش الجفرن تانا الجفرن اللي مشى للبايس على تان سنين على كوارتا سيكلو ما كينش مبطى القديم داوك البدلت اللي يمزون سابش النسا اتفايلت البنت تانا يكونوا رسبتاتي كيف يشرقلهم في السوشيتا تانا ونبدأ بلكتر حاجة بازيكا الشول منعير شول لغواليانسا السير فير مكتر دفيتشلي البنطة تلقوة اللي لحيار متس الامنشيباتسيوني تالمرا لحيار متس كيف مرة تبروتيجي لي لنفسا هي لتكون economicamente indipendenti. Xi jfisser? Jfisser jfisser fi kliem sempliċi illi dik il-mara li tiddependi mir-raġel tagħha jew mis-sieħeb tagħha għalejxin biex jagħtiha xi ħaġa darba fix-xahar. U dak il-raġel jisawwata dik il-mara ħassiba ferm aktar diffiċli biex tirrapporta dak l-abbuż, biex tieqaf għal dak l-abbuż, biex tara li dak l-abbuż ma jsirx fuqha u fuq ulieda. Għax fuq miħħaddur, feħħa taqbad tmur. Għalhekk meta mara ikolla source ta' tħul indipendenti jisir ferm aktar diffiċli illi tiġi it-tollerata l-abbuż fid-dar. Abbuż illi f'pajjiżna għadu hemm, għadu mistur u min jaf kemm hawnmijiet ta' nisa illi jsofru fis-silenzju ta' djarhom abbuż fuqhom u fuq uliedhom għal snin sħaħ. U dan il-gvern qed jagħti għall-ewwel darba f'ħafna snin lodda biex in-nisa jemanċipaw ruhom u ma jibqgħux vittmi ta' abbuż. Hija kwistjoni ta' prinċipju. Jien ma nasal qatt li nimmaġina illi dan il-partit, dan il-moviment jaċċetta fiħdanu lil xi ħadd illi jgħidlek mara msawta sinjal li jkun ħaqha. Li jipprova jiġġustifika lil dawk l-irġiel illi jerfgħu idejhom fuq il-mara tagħhom fuq uliedhom. U dak li jagħmel id-differenza jista' jġor kemm iġor voti dak il-kandidat qatt ma jista' jkun aċċettat partit illi rrispetta l-ugwaljanza u t-tolleranza. U għalhekk turi id-differenza bażika bejn iż-żewġ naħat, għax ħadd ieħor tant kemm hu iddisprat għal poter illi lest jaċċetta fiħdanu nies illi jagħmlu dikjarazzjonijiet bħal dawn illi m'hawnx posthom fis-soċjetà Maltija. M'hawnx posthom illi jkollok min jippreżenta ruħu biex jirrappreżentana fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u jgħid xi ħaġa bħal din. U aħna għalhekk f'din l-għażla li se jkollna minn hawn u erba' tiegħim oħra għalhekk gburin aktar minn qatt qabel illi qegħdin impoġġu bħala wieħed mill-prinċipji kardinali tagħna l-ugwaljanza lin-nisa u r-ġiel għandhom ikollhom l-istess opportunitajiet.
nerġanejt il-qasam tax-xogħol. Illum hemm 15,000 mara aktar jaħdmu milli kenna 4 snin ilu. Ħan it-tnejdu kollox hija niftħu l-kotba beraħ. Dawn huma ħafna drabi jiġu minn 3 kategoriji. Għandek nisa illi qatt ma kellhom ċans qabel jaħdmu u sabu għall-ewwel darba grazzi għall-miraklu ekonomiku Malti li għamilna flimkien, sabu għall-ewwel darba iċ-ċans illi jaħdmu. It-tieni kategorija hija magħmula min-nisa. Ħafna drabi li kienu fuq il-benefiċċji soċjali mhux ħa noqgħod ngħid bħal ħadd noqgħod ngħid għax is-single mothers ġejjin minn hawn u minn hemm. Hija kategorija tip ta' familja fis-soċjetà tagħna li qiegħda mxerda mal-pajjiż kollu. Dan il-gvern flok ikkundanna lill-ommijiet waħedhom tom lodda biex joħorġu mill-faqar. Tom lodda jipermezz tagħhom dawk in-nisa illi kienu jgħixu fuq il-benefiċċji setgħu jżommu l-benefiċċji. Joħorġu jaħdmu. U minn sitwazzjoni ta' ejra, xejn nitkellmu ċar, ejra fejn dak li jkun jgħidlek eksew jien noħroġ naħdem u nħallas it-taxxi u dik jew dak fuq il-benefiċċji ma jagħmlu xejn. Minn flok dak li jagħmilna ħafna minn dawn il-persuni ħarġu jaħdmu, żammew il-benefiċċji, għandhom paga, illum iħallsu t-taxxa u qegħdin jikkontribwixxu għal ġid tal-ekonomija tagħna. U mbagħad għandek it-tielet kategorija. Dawk in-nisa li ħafna minnhom jagħmlu xogħol umli ta' rispett imma umli illi kienu jgħidu li kien ma jaqbillix naħdem bil-ktieb. Ma jaqbilli qatt illi naħdem bil-ktieb. Għax nitlef dik innaqra relief illi għandi, nitlef dik innaqra pensjoni li għandi u m'hemmx benefiċċju illi inti taħdem bil-ktieb tax-xogħol. Dawn in-nisa bis-sistemi li daħħalna illum il-ġurnata jafu li jaqblilhom jaħdmu bil-ktieb. Jafu illi jaqbel li tiddikjara l-affarijiet. Imma fuq kollox għaliex dawn in-nisa ma kienux jaħdmu b'mod leġittimu, ma kienux jaħdmu bil-ktieb tax-xogħol, ma kellhom drittijiet ta' xejn. La kellhom leaf, la kellhom sick leaf, la kellhom l-ebda tip ta' benefiċċju ieħor u issa għaliex qed jiddikjaraw xogħolhom u hemm sistema li jaqbillek li tiddikjara xogħolhom dawn għandhom drittijiet. Ħalma għandhom drittijiet ġodda il-persuni illi kienu jaħdmu fil-prekarjat, illi neħħejna ammont kbir minnhom mill-prekarjat. Fadal xi jsir. Naf illi fadal xi jsir fis-settur privatu qed ngħidu, issa jmiss li fis-settur privati jkomplu jolew il-pagi u jitjiebu l-kundizzjonijiet. Imma lil dawn il-mijiet ta' nisa, dawn il-mijiet ta' ħaddiema fil-prekarjat, ħafna minnhom huma nisa. Ħafna minnhom huma nisa li jaħdmu ta' carers, li jaħdmu ta' cleaners, li jaħdmu ta' securities. Illi raw il-kondizzjonijiet tagħhom jolew. Fadlilna x'intejbu. Imma żgur illi olew dawn il-kondizzjonijiet. Ħbieb tiegħi, għall-ewwel darba fl-istorja ir-rata ta' impjiegi tan-nisa f'Malta qabżet il-medja taż-żona euro. Fem mill-aħħar fl-Ewropa issa bdejna tilajn il-fuq fil-klassifika Ewropea. U rridu nsiru l-aqwa l-Ewropa anka f'dan il-qasam ukoll. Iwritna sitwazzjoni
fejn aħna nitkellmu dwar il-persuni f-faqar. Nitkellmu dwar kif uritna ma 39,000 persuna f-faqar. U dawk il 39,000 persuna f-faqar naqqasnihom bin-nofs. Ma forsi xi ħaġa li ħadd ma jaf jew ftit jafu huwa li minn dawk is 37,000 persuna faqar 20,000 kienu nisa. 20,000 iktar minn nofs kienu nisa. U ritna 20,000 mara faqar illum niżilnihom għal 9,000 mara li tgħix bil-faqar. Naqqas lihom b'aktar fin-nofs. U se nkomplu naħdmu għax lan tagħna dak li għandu x'jaqsam mal-ġlieda kontra l-faqar huwa illi f'kull familja fejn hemm mill-inqas tifla jew tifel wieħed u jkun hemm mill-inqas persuna waħda illi taħdem dawk it-tfal ma jibqax tollerabbli illi jgħixu fil-faqar. Dik hija l-mira kbira tagħna li jmiss fil-leġislatura li jmiss. Dak illi qegħdin nipproponu fil-manifest tagħna huwa manifest ieħor femminista jiena dan huwa kien l-iktar gvern femminista ta' kull żmien bil-ħatrit il-kbar għal ħatrit li għoddu fil-ġudikatura. Bil-ħatrit fil-ċivil għal involviment tan-nisa f'setturi differenti. Fadal xi jsiru ħankomplu nagħmlu ħafna. Imma jekk tara is-sens tal-manifest tagħna tinduna kemm huwa manifest femminista. B'affarijiet iż-żgħar illi ngħinu aktar lill-business fejn ikun hemm nisa involuti. Għal affarijiet fost l-ikbar pledges illi għandna. Li rroddu lura il-vaganzi lil-ħaddiema. U meta ngħidu. Meta ngħidu li rroddu lura l-vaganzi lil-ħaddiema, din hija miżura favur il-familja. Hija miżura illi kif hija strutturata l-familja Maltija hija mirata biex taġevola b'mod speċjali lill-mara, mhux biss imma b'mod speċjali. Miżuri oħra bħal li ngħidu illi issa nkunu qegħdin nimmiraw biex mhux biss inżidu l-lif tal-paternità l-missirijiet, imma nagħtu ċans li koppja tkun tista' taqgħet il-lif tagħha tal-paternità u l-maternità bejniethom. Illi meta jkollok wilt, inti għandek il-maternity leave u ħajkollok il-paternity leave jew il-paternal leave u il-koppja jistgħu jiddeċiedu jgħidu m'hemmx għalfejn lill-mara tagħmel il-maternity leave kollu, għandu jibqa' ir-raġel id-dar ma' tfal għal numru ta' ġimgħat. Why not? Dik hija sinjal ta' maturità kbira ta' soċjetà tagħna. Jista' jkollok każijiet bil-maqlub fejn ir-raġel iċedi l-lif tiegħu lill-martu biex tieħu ħsieb aktar lill-wlied. Il-flessibilità dak li għandu x'jaqsam mal-mod ta' kif il-familji tagħna jimxu l-qudiem u l-libertà ta' kif il-familji tagħna jimxu l-qudiem. Inneħħu ċertu qamp qut illi għandna u li aħna l-irġiel u xi parti min-nisa, partijiet min-nisa qas jirrealizzaw bis-sistema patriarkali li għandna. Ħudu mill-iktar ħaġa sempliċi li noħduha for granted illi mara meta tiżewweġ tieħu l-kunjom tar-raġel. Jew li l-wlied awtomatikament jieħdu l-kunjom tar-raġel, l-istorja tal-mara tintesa
għal kollox u trid tagħmel l-akkorġimenti illi inti trid tbiddel l-affarijiet illum il-ġurnata dawn l-affarijiet qegħdin jinbidlu għalhekk għandna liġijiet diġà lesti biex jekk hemm bżonn it-tfal jieħdu l-kunjom tal-mara u why not kif jiġri f'pajjiżi oħra. Kif jiġri f'pajjiżi oħra jekk irid anke ir-raġel jieħu l-kunjom tal-mara għax dan huwa l-mod ta' kif iridu nimxu l qudiem. U jekk qatt ma smajtuha din gburi li meta tkunu qed jiddaħluha pajjiżi oħra 10 snin oħra tgħidu Malta ilna li ddaħħalija minn żmien gvern Laburista. Għax dak li għamilna differenti li nħarsu l-qudiem illi mhux nikkupjaw imma nantiċipaw iż-żminijiet. Nantiċipawhom iż-żminijiet. Palma ħankunu qegħdin nantiċipaw iż-żminijiet meta llum ħanatu rigal lil min ikollu l-uliet. 300 euro biex inti tibda id-dinja. 100 euro zieda fil-Children's Allowance u fil-każ ta' familji foqra 200 euro zieda fil-Children's Allowance. Imma mbagħad fuq il-postijiet tax-xogħol. Equal pay for equal work. Mhux ħanittolleraw differenzi fix-xogħol bejn irġiel u nisa. Mhux ħajkun tollerabbli. Ħankunu qegħdin ngħidu kollox. Malta wara Slovenja għandna t-tieni l-inqas differenza bejn irġiel u nisa, mara u raġel li jagħmlu l-istess xogħol jitħallsu pratikament l-istess. Għandna t-tieni l-inqas differenza fl-Ewropa. Aħna maħniex kuntenti bit-tieni, aħna rridu nsiru l-ewwel hawnhekk ukoll. Senatu inċentivi lill-employers li l-min iħaddem ħalli idaħħal sistemi ta' flessibilità u teleworking. Sallum il-ġurnata huwa biss il-gvern u ftit kumpaniji illi ħallu speċjalment lin-nisa imma mhux biss illi jaħdmu mid-dar tagħhom. Illi jidħlu f'ħinijiet differenti. Ħanagħtu l-inċentivi biex min iħaddem ikun jista' lill-ħaddiema tiegħu jittrattom dan il-mod. U anka kif qed il-miżuri l-kbar li qegħdin inħabbru għandhom inċentiv speċjali għan-nisa. Għanagħtikom eżempju ċkejken. Il-fatt illi min jġib masters jew PhD ma jħallax sena taxxa f'kasta masters jew sentejn taxxa f'kasta PhD. Aħna llum għandna sitwazzjoni fejn il-maġġoranza ta' dawk li jiggradwaw mill-università huma nisa. Huma nisa. Huma tfajliet. Il-fuq minn 50% hemm iktar tfajliet li jiggradwaw milli hemm ġuventur. Ma bad jisparixxu mid-dinja tax-xogħol. Qed nagħmlu sforzi kbar biex indaħluhom lura fid-dinja tax-xogħol. U waraw x'inċentiv dak illi tfajla illi tagħmel masters li tibqa' miexja għal dottorat tgħidlek jien issa jaqbilli illi nkompli miexja fid-dinja tax-xogħol mhux nirtira wara dak kollu illi studjajt u għaliex jaqbilli. Għax kif nidħol naħdem jien l-ewwel sena il-gvern mhux ħajmisli ċentesmu mill-pagra tiegħi ħanħallas biss il-bolla u mhux ħanħallas income tax. Immaġinaw bittijaj. X'inċentiv dan. U jien nemmen li daħħa jkun inċentiv biex ħafna nies, ħafna familji, illi forsi ma tantx jaraw illi hemm benefiċċju li wieħed ikompli jistudja, jerġgħu jaħsbuha. Immaġinaw x'inċentiv. Tagħmel sena jew sentejn li fil-bolla ma tħallas. Ma tħallas ċentesmu income tax. Hemmhekk qed tagħti
l-ikbar inkoraġġiment biex pajjiżna jinvesti fil-kapital uman. U għalhekk ġib tiegħi. Jien qalbi qawwija, qalbi qawwija illi dawn huma riformi li se jkomplu jbidlu s-soċjetà tagħna. Kif għandna riformi oħra li issa rridu jkollna. Minimu ta' rappreżentanza fl-organi kollha tal-gvern li jkunu nisa, iva, ħanissettjaw fuqna nfus innifisna dak it-target biex ninvolvu aktar nisa fit-tmexxija tal-pajjiż. Mbagħad fuq kollox din il-leġislatura għandi impenn personali illi qed nitlob mandat mill-poplu sabiex inkonna s-saħħa ta' mandat biex meta mmorru għal diskussjonijiet ngħidu li l-poplu rieda din biex meta tiġi mhux din l-elezzjoni kalla jrid, imma l-elezzjoni ta' wara ta' ħames snin oħra ikonna sistema f'pajjiżna li permezz tagħha mingħajr ma jitneħħew l-irġiel li jkunu ġew eletti imma jkollna ferm aktar nisa rappreżentanti fil-Parlament. Għax huwa ridikolu. Huwa ridikolu l-fatt illi r-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament tagħna għadha daqstant baxxa. U għalhekk irridu nagħmlu dan l-isforz. Mhix kwestjoni biss edukazzjoni u biż żmien. Jien kulmilni fil-politika 20 sena bi wieħed u ieħor. Dejjem nisma l-istess kantalina u din bl-edukazzjoni u biż żmien u tiġi ġenerazzjoni tiġi oħra, jien ma nixtieqx inħalli l-politika mingħajr ma nkun ippruvajt li nbiddel din is-sistema. U perswas li bajnuna tagħkom ħajr nexxilna li nbidluha din is-sistema. U għalhekk nappellalkom. Fadal biss erba' tiegħim. Fadal biss erba' tiegħim. Erba' tiegħim illi matulhom għandna nkomplu naħdmu. Għandna nkomplu naħdmu brieda soda u l-appell tiegħi llum huwa b'mod partikolari għan-nisa. Huwa b'mod partikolari fadalli naqra żgħira. Għadkom maħlissu xbilli. L-appell tiegħi mod partikolari huwa għan-nisa. Huwa għan-nisa għaliex fil-verità taħt l-ebda tmexxija konservattiva f'dan il-pajjiż qatt ma kellna avvanz f'dak li għandu x'jaqsam mal-ugwaljanza. Dejjem kellna lip service, dejjem kellna jinniftakar sitwazzjoni li anke biex saret l-iktar liġi bażika kontra l-vjolenza domestika. Snin sħaħ ta' ċkaxkir ma saqajn. Snin sħaħ ma jsir xejn. Jien wiċċi minn quddiem niġi hawnhekk bit-track record b'saħħtu tagħna li għandna fuq l-ugwaljanza b'dak illi għamilna u dan mhuwiex diskors ta' kontra l-irġiel. Aħna l-irġiel ma għandniex ninkwetaw mill-ugwaljanza. Għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett kollha kemm aħna għandhom. U naħseb aħna nixtiequ l-aqwa affarijiet għal ommijietna. Kif nixtiequ l-aqwa affarijiet għal ħutna bniet u għal uliedna bniet. Imma dik is-soċjetà li ma tirrispettax l-ugwaljanza hija soċjetà imċaqma. Hija soċjetà illi hemm xi ħaġa ħażina fiha. Li inti tiġġudika bniedem skont is-sess tiegħu, skont l-orjentazzjoni sessuali tiegħu, skont il-kulur ta' ġildu, skont minn ġej jekk hux nord jew south. Li inti tiġġudika persuna x'huwa mara, idik il-persuna għandha biex tieħu għalija daqskemm tieħdu għalikom intom bis-serjetà u bir-raġun meta jgħidulkom għax mis-sawt. M'għandux x'jaqsam! Dan irid tispiċċa din l-idea f'dan il-ċkej kemm pajjiż se noqogħdu niġġudikaw lin-nies aħmar u blu, nord u south.
naħseb wara kemm m'għandniex niġġudikaw jew niddiskriminaw. Niddiskriminaw fuq nies u tiskanta d-diskriminazzjoni meta konna qed nagħmlu. Ngħaddu l-liġijiet tagħna mill-qarbil tiskantaw l-ammont ta' diskriminazzjonijiet illi jeżistu. Kif mara trid il-firma tar-raġel għal ċertu affarijiet, għaliex? Għaliex? Meta r-raġel m'għandu bżonn il-firma tal-mara għall-istess affarijiet. Għaliex? U jalla dawn l-affarijiet ma jafhom ħadd minnkom għas-sinjal li ma ġejtux bżonnhom. Imma l-moment illi tiġi bżonnhom tinduna kemm huma importanti. Tinduna kemm huma kruċjali. U għalhekk irġiel u nisa jaqblilhom b'soċjetà li toss l-ugwaljanza. Jien il-lulidi irid inħallilhom soċjetà illi ma tihom xejn inqas minn sħabhom subien għaliex sempliċiment huma bniet. U din ħadkun legacy importanti, legat importanti li bdejna diġà f'dawn l-erba' snin, ħankomplu fil-ħames snin li ġejjin u għalhekk l-appell tiegħi b'mod speċjali lill-votanti nisa. Nar is-Sibt illi ġej, ivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nuru li verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Partit Laburista Joseph Muscat, kif ukoll is-Sinjura Michelle Muscat. Grazzi lilkom kollha li kontu preżenti hawnhekk magħna, aħna nagħlqu din l-attività billi nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba. Nsellimkom.